minn dejjem fil-ħsib talla li sbaħ warda minn tal-ġnien li Alla ħejja għal-ħlejja tiegħu frotti mħabtu għal-bnedmin. ħabrek bikri ġewwa l-Eden tal-Messija se tkun l-om. Kellek tkun koredentriċi kemm bl-emilu kemm bil-fam. Għadda żmien u għalla għaddes lil Sant'Anna u San Ġwakin tom tarbija frott li mħabba u għanni l-ola tizjien int l-sim mnajr ebda teba ek ixtaqek sami żmien għax ridilli l-nisa tiegħek jeret sawnet ħajafli. Xi ħlewa ta' bambina fuq bil-bjuda ġi żmien. Ebda bniedem qatt ma kellu jisboq ġmielek tul is-snin. Alla faslek ħalom tiegħu ridek tkun om il-bambin rid il-aħħam fik il-kelma is-salvazzjoni tal-bnedmin. Kif twelid għext ħajtek kollha tabernaklu ħajqaddis dejjem qaj imma